Min se jkun qed jieħu t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jidħol f'bir miml-iskiken. Iddikjara dan id-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo f'kummenti li tal-Times of Malta fejn saħaq li l-Partit Nazzjonalista jidher li jinsab f'taqtija serja għal ruħu stess. F'intervista Bartolo qal b'mod ċar li l-partit irid jagħmel riforma radikali fejn kompla joħroġ fid-der il-ġlied intern fost id-deputati nazzjonalisti u l-aspiranti għal poter. Fil-fatt l-istess Bartolo sejjaħ din it-tellieqa għal kap bħala sfilata ta' sbuħija. Għalkemm Bartolo tkellem dwar moviment ġdid, bosta qed jinterpretaw dan bħala kritika diretta lejn it-tmexxija għax minkejja t-telfiet ripetuti għadhom ma ridux jirrikonoxxu r-realtà li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ tibdil mill-eruq mhux ftit lob ta' kliem u ġdid fuq l-istess politika antika. Ivan Bartolo fil-fatt qed jagħti twissija b'saħħitha jekk il-Partit Nazzjonalista jibqa' jgħatti rasu, il-ġejjieni tiegħu mhux riforma iżda telfa totali. U jekk jiġri hekk ikun ħati mhux biss minn tilef imma anke minn baqa' siket quddiem kriżi li ilha tikber.